Għattini sena, il-Kunsill Lokali ta' Ħattardu organizza attività kulturali fi Triq San Anton li semmi Fjurid bil-Ward infewwaħ li fija parteċipaw bosta artisti lokali u barranin. Il-parteċipanti preżentaw diversi pitturi, skulturi, arti u artiġjanat, kif spjega l-organizzatur ta' din l-attività Paul Ketkuti. Apparti artisti penġu, artisti kienaw artiġjanat u anka affarijiet ta' crafts li huma ħafna popolari għaw Malta. Umbat kienet li DJs, fostom wieħed DJ minnhom kien Sergio Carbonaro, għadu fil-fatt qed idoq sissa. U dak mainly, u apparti kunaw l-istens tal-ikel. Kull min attenda seta' jgawdu wkoll minn mużika live u divertiment, kif ukoll seta' jixtri minn diversi stands tal-ikel u xorb. Kien hemm ukoll attrazzjonijiet ta' tfal. Dawn l-attivitajiet ġew fit-tmiemhom fil-5 ta' filgħaxija. Wara din l-attività net newsar ukoll ġnien l-istazzjon li jinsab fl-istess triq ta' fejn kien hemm l-attivitajiet għaddejjin. Dan il-ġnien ġie rinnovat ġimagħtejn ilu u issa jinsab miftuħ għall-pubbliku, kif spjega magħna s-sindku ta' Ħattard Stefan Cordina. Li għamilna u kol f'dan il-ġin għamilna refurbishment totali, għamilna l-art kif ukoll permess tas Sur Stephen Bonello għanna il-train li hija magħmula mill-kartun u li fija din damu madwar 6 sigħat biex ramawa. Jade England għal Net News.